Madwar sena ilu l-Partit Nazzjonalista beda jsegwi b'reqqa dak li kien qed iseħħ fl-aħbarijiet tal-PBS, kif ta' kuljum kien qed ikun hemm rapportaġġ sostanzjali li jsemmi lill-Gvern u lill-Partit Laburista bi ftit li xejn jingħata spazju lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kif ukoll il-ħidma tal-Oppożizzjoni. Dwar dan tkellimna mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius illi mill-bidunet segwa dak li kien qed iseħħ fil-bulettin tal-aħbarijiet tal-PBS. L-isbilanċ fix-xandir il-Partit Nazzjonalista ħassu tant li beda jagħmel analiżi kuljum ta' dak li tiġi fil-PBS u nippubblikawh. Għamilna ġimgħat u minna xhur nuru l-poplu Malti l-isbilanċ li hemm fix-xandir li suppost huwa mħallas minna il-koll għarru jkun bilanċjat għal-poplu Malti Waċi biex jisma' l-poplu Malti Waċi l-verżjonijiet ta' kull minu fil-politika. Fil-fatt f'Ottubru tas-sena l-oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg talab li ssir laqgħa maċ-chairperson tal-Awtorità tax-Xandir fejn matula kienu ppreżentati il-fatti dwar l-isbilanċ sfaċċat li jispikka fil-PBS jum wara l-ieħor. David Agius qal li b'dak kollu li kien qed iseħħ fix-Xandir Nazzjonali der biċċar li l-PBS spiċċa notice board ta' Robert Abela u tal-Gvern bi żbilanċ sfaċċat fil-konfront tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Id-deċiżjoni tal-qorti hija li kemm żbilanċ ċar kontra il-Partit Nazzjonalista. U allura meta aħna bdejna ngħidu l-aħbarijiet ta' 8 araw kemm kien hemm ministri tkellmu u shadow ministers tal-Partit Nazzjonalista xejn. Ara kemm tkellem il-Prim Ministru Robert Abela u waraw kemm tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni xejn, jew ftit. U allura ħareġ biċċar li kien hemm żbilanċ kontra l-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista enfasizza l-fatt li f'pajjiż demokratiku huwa d-dritt ta' kulħadd li x-xandir tal-Istat iwassal l-aħbar kif suppost mingħajr ebda żbilanċ. Illum għandna l-qorti ta' pajjiżna tiddikjara dan l-iżbilanċ, tiddikjara wkoll inkiser drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista li fuq kollox huma tagħkom, ta' min qed jarana, ta' min qed jismana, tal-poplu Malti Wawċi. U allura l-Partit Nazzjonalista jrid jirrafferma darb'oħra li għandna bżonn ikollna stazzjon, il-PBS, li jkun verament stazzjon nazzjonali li jelimina għal kollox l-iżbilanċ f'dak li għandu x'jaqsam il-politika f'pajjiżna. Il-ħamis il-qorti sabet l-Awtorità tax-Xandir u lill-PBS ħatet ta' żbilanċ serju u ksur ta' dritt tal-espressjoni tal-Partit Nazzjonalista. Bil-qorti tordna lill-Awtorità tax-Xandir u lill-PBS iħallsu għad-danni.